Opportunisti, armchair critics u beżżija. Dawn kienu fost l-aġġettivi indirizzati lil dawk li ma jaqbrux mal-Partit Nazzjonalista f'Kunsill Ġenerali ieħor li reġa' spikka fih in-nuqqas ta' għaqda fil-Partit Nazzjonalista. Il-President tar-Riċerka tal-Partit Nazzjonalista, Maryanne Lawri, kellha appell imqanqal u kienet fost dawk li ma dejqet xejn li tuża dawn l-aġġettivi. Fil-fatt ma tantx kellha kliem ħelu lanqas għal min li l-Partit Nazzjonalista jagħtih xi parir. L-armchair critics jagħtuna ħafna pariri, ħafna lezzjonijiet b'dak li jikdbu u jgħidu. Iżda mbagħad anke hi kellha xi tgħid lil dawk li l-kap ma jħalluhx jaħdem bil-kwiet u issietom b'mod ċar. L-akbar edewwa tal-Partit Nazzjonalista huma il-firda, l-ambizzjonijiet personali, it-tixrid u tkellim fil-vojt u l-gabmetti interni. U fl-istess jum li sħaba kelmu li Times of Malta dwar l-inkwiet intern fil-partit qaltilhom ma jaġlux fuq kollox biex ma jeħdux deċiżjonijiet fuq surveys. Ħanajt naqra fuq daw is-surveys. Jiena il-President tar-Riċerka Politika u ma nistax ma nsemmihomx. Meta taqraw dawk l-imberkin surveys, aqrawhom daf moħħkom li hemm margin of error plus or minus 3%. U għja ma naġlux nieħdu deċiżjonijiet fuq is-surveys. Ejja nkunu bil-għaqal. Iżda kelliema oħra tkellmu dwar kif il-Partit Nazzjonalista għandu nkwiet li jmur lil mis-surveys. Doris Zammit, il-President tal-Kumitati Sezzjonali ta' ħal-Qormi tal-Partit Nazzjonalista, qalet li l-kandidati nazzjonalisti jużaw il-Kumitati Sezzjonali biss biex idaħħlu lil nieshom. Dispjaċir ngħid li iva hemm ċirkustanzi fejn xi wħud mill-membri eletti fil-Kumitati Sezzjonali ikunu qegħdin hemm biss f'isem il-kandidati jew deputati li jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali. Dan m'għandux ikun. Zammit ma waqfitx hawn u saħansitra sostniet li dawn il-membri imbagħad ma jipparteċipawx. Dawn il-membri eletti fil-Kumitat Sezzjonali qatt ma jattendu għal laqgħat ħlief meta tkun ser issir xi ħaġa partikolari jew inkella viċin tal-elezzjoni ġenerali. Il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Markent Nisamut waqqaf ħesrem l-indirizz ta' Zammit, madankollu Zammit komplet tinsisti. Grazzi ħafna Doris, stada il-ħin. Ftit ieħor baqali, naqra żgħira, mis-sandu. Grazzi ħafna Doris, jekk għandek aktar proposti tal-portatihom bil-miktub lis-Segretarju Ġenerali nistieden issa. Grazzi ħafna ma. U jekk m'hemmx konferma biżżejjed tal-firda fil-Partit Nazzjonalista waqt il-konferenza wara li ġiet imwaqfa milli tkompli bil-messaġġ tagħha, Zammit deret titlaq mill-konferenza, evidentament urtata b'dak li kien għadu kif ġara.